Birkirkara u Lija jieħdu punt kull wieħed hekk jifluha banieq simulazzjonijiet spiċċat fid-drota mingħajr goals. L-ewwel u l-unika azzjoni d-denja ta' nota waslet 5 minuti minn tmiem tal-ewwel taqsima meta pasta Miguel Perez lejn Javier Branden. Li raxxut tiegħu jgħaddi ftit il-bogħod minn mal-lasti ta' Birkirkara. Fit-tieni taqsima Birkirkara ħarġu mal-ewwel fuq l-attakku ma' 47 minuta pass lejn Mbong li baqa' javvanzaw minn qagħda angulata raxxut tiegħu jgħaddi fermoli 56 minuta. Għal darbohra Birkirkara meta passa Luke Montebello lejn Jankam li mill-viċini konkluda barra. 60 minuta azzjoni personali ta' Luke Montebello li baqa' javvanza. Jitfa' l-ballun lejn Prado u mill-viċin għal darbohra jitfa' fermoli. 72 minuta corner għalija l-inkariga minnu Goncalves, ballun lejn Miguel Perez u minn taħt il-lasti tefa' Oli. 85 minuta tasal l-aħħar azzjoni tal-partita meta friki għalija l-inkariga minnu Virano bil-ballun jispiċċa barra. Riżultat finali Lija xejn, Birkirkara xejn. Ikkontrolla din il-partita referija Alex Johnson bil-player tal-partita jiġi votat Goncalves għalinjo ta' Lija Athletics.